Il-Kummissarju tal-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità, Scicluna, stqarr li ma jaf bl-ebda persuna b'diżabilità li tilfet xogħolha fl-aħħar xhur minħabba l-pandemija. Huwa qal dan fi programm speċjali li xxandar l-Erbgħa filgħaxija fuq Waqt li ddiskuta l-ewwel sena ta' tmexxija tal-Prim Ministru Robert Abela bis-sehem ta' mistiedna minn kull faxxa tas-soċjetà. Jiena ma smajtx b'każ li ġie għandna u aħna jiġu għandna ħafna każijiet ta' persuni b'diżabilità li tilfu x-xogħol minħabba l-COVID, ġifieri. Kemm l-entitajiet governattivi kif ukoll privat kienu hemm dejjem għal persuna b'diżabilità biex iżżomm l-impjieg tagħha. Scicluna li min isegwih jaf li ma jdurx mal-lewża u jgħidha kif iħossha, qal li bħala kummissarju u anki persuna b'diżabilità innifsu l-akbar uġigħ ta' ras għalih f'Marzu tas-sena l-oħra kienet l-impatt tal-pandemija fuq is-settur tal-persuni b'diżabilità. Dan mhux biss b'mod finanzjarju imma wkoll fuq livell psikoloġiku. Hawnhekk irrikonoxxa l-għajnuna tal-Gvern meta ħareġ skema ta' paga minima għal persuni b'diżabilità li jaħdmu fi żmien meta ma setgħux imorru għax-xogħol għax huma vulnerabbli. Li persuna marret id-dar imma f'moħħha żammit kalma għax taf li mista titlef ix-xogħol tagħha. Dik kienet għajnuna kbira x'psikoloġikament mhix qed tinkwieta li qiegħda d-dar u ħadd titlef ix-xogħol tagħha. Scicluna rikonoxxa wkoll kemm Robert Abela huwa Prim Ministru tan-nies li jisma' u jaġixxi. Affarijiet li jiena wkoll bħala Kummissjoni bdejna nippuxjaw fis-stil ta' qabel u forsi ma wasalniex għalkemm f'pandemija, f'eqqa ta' pandemija, bdew jimxu eżempju il-ħidma li qed issir biex jinħoloq żblokk fejn jidħol problemi ta' insurance policies, xi ħaġa li l-Prim Ministru kif tkellimna miegħu fuq għall-biċċa xogħol mal-ewwel startja l-magna u tefa' l-enerġija biex jibda x-xogħol u bħalissa għaddejjin diskussjonijiet biex tinstab soluzzjoni għal biċċa xogħol. B'esperjenza kbira fis-settur soċjali, Scicluna appella biex f'dawn iż-żminijiet diffiċli għal kulħadd jinġibed ħabel wieħed. Is-serħan tal-moħħ f'dan iż-żminijiet huwa importanti. Naħseb jiena il-kol kemm aħna responsabbli, ġifieri bħala soċjetà, bħala stakeholders, bħala unions li niġbdu ħabel wieħed, mhux noqogħdu niġbdu ħabel kontra xulxin, għax jiġifieri rajt ċertu affarijiet li l-azzjonijiet anke pika jispiċċaw il-persuni b'diżabilità u anke persuni oħrajn ibagħtu l-konsegwenzi.